Filmat ta' kelb il-baħar li ttella ftit ġimgħat ilu fuq Facebook għajjem ftit biża' u kurżità fost il-Maltin. Din ma kienx l-ewwel darba li ntlemaħ kelb il-baħar. Fil-fatt, fl-2018 persuna fuq jet ski kien lemaħ waħda bejn iż-Żurriq u Filfla. U saħansitra sena qabel inqabdet Great White Shark. Il-Maltin li iktar ħaġa li għandhom jibżaw minna huma l-bram. Għax iktar għandna problemi mill-bram milli għandna mill-sharks jew minn xi ħuta oħra fl-ibħra. Il-blue shark da li kellna l-każ tiegħu dan huwa wieħed mill-ispeċi illi ipassu in the region of our waters. Però qatt ma jersqu viċin l-art. F'20 sena nallem u niddajvja l-ibħra tagħna darba rajt wieħed angel shark li huwa again another shark li huwa mans. U bażikament qatt ma nixxieli nara iktar. Alex Buttigieg jgħidilna li ġieli ma klib il-baħar barra minn Malta. Kelli ħafna opportunitajiet li nodos magħhom, studjajthom, observjajthom, ġieli kellna 40-50 iduru magħna fuq dajf waħda u litteralment jgħaddu minn miegħek waqqas biskas. Inżilt fil-cage ma' Great White u kont in mid-water, bażikament out of the cage, ma' Great White ukoll. Alex jemmen li n-nies għandhom idea żbaljata dwar il-klib il-baħar. Meta jsiru attakki, ħafna drabi daw ikunu jew ġi provokat, allura mbagħad se jattakka all out, qed tifhem, imma mhux se jattakka għax irid jieklok, għax inti human, għax inti id-dem tal-bniedem ma jagħmel l-ebda effett fuq is-sensis ta' sharks, dem ta' ħuta iva, ukoll tista' teċċita sharks. Fil-fatt, wieħed mill-raġunijiet li sharks ġieli attakkaw lin-nies huwa ikollok xi għaddas qed jodos bil-ħarpun qed jaqbad il-ħut. Da jekk bil-ħarpun tiegħu laqat ħuta, di se tibda tibblidja, se tibda tferfer u tagħti dawk li ngħidulhom vibrations li jattraktjaw ix-sharks li jkun hemm in the area. Il-biża' tinbet ukoll minn films dwar klib il-baħar. Għalkemm Alex Buttigieg jgħid li l-possibilità li tiltaqa' ma' kelb il-baħar waqt l-hawn hija rarissima. Però xorta jagħti parir dwar x'jista' jagħmel b'qawwiem jekk jinqabad wiċċ imwiċċ ma' kelb il-baħar. L-ewwel ħaġa li għandek tagħmel huwa iżżomm għajnejk fuqu. Tajjeb, tibda tuhom bil-mod lura lejn l-art, tagħmel strokes verament bil-mod, bil-kemm tiċċaqlaq. U keep your eyes on him. Jekk għall-lista jkun jersaq viċin u tara li se jattakka, ipprova jew panċaħ ġo għajnejh jew ibbutta. Forsi kontrarju għal ħafna, Alex Buttigieg qisha bħala xorti tajba jekk jilmaħ kelb il-baħar huwa jom u jgħid li ħafna d-dasa jiġu apposta biex jozzu bit-tama li jaraw kelb il-baħar.